Fl-aħħar sentejn kienu użati 372 miljun euro ta' fondi Ewropej. Dan hu ekwivalenti għal 78% tal-fondi strutturali għad-dispożizzjoni ta' pajjiżna għal perjodu bejn l-2007 u l-2013. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Borg sostna li din tikkonferma li Malta hija waħda mill-istati membri li ma tilfitx fondi strutturali fl-2014. Iżda is-sitwazzjoni mhux dejjem kienet hekk. Għandna konferma mill-Kummissjoni Ewropea li Malta fl-2013 u fl-2014 ma tilfitx ċenteżmu wieħed minn fondi Ewropej. Ir-rata tellajnija minn 30% kif konna sibni għal 78% ifisser li fadlilna ammont sostanzjali qed nitkellmu fuq 180 miljun li jridu jintużaw din is-sena. Dawn huma flus li diġà huma allokati fuq proġetti li rridu naraw issa li l-proġetti jiġu konklużi u finalizzati. Min dawn il-fondi kienu allokati 44 miljun euro għaċ-ċentru tal-onkoloġija, 20 miljun euro Life Sciences Park, kważi 9 miljuni għal żewġ solari tal-emerġenza li qed jinbnew bis-swieq l-Isptar Mater Dei, 4 miljuni u nofs f'Digital Hub u 3 miljuni f'apparat fl-Isptar Mater Dei. Dan flimkien mal-proġetti ta' Triq il-Kosta u diversi proġetti ta' konservazzjoni bħal proġetti ta' Ċittadella u ta' Forti Sant'Angelo. Sabiex il-fondi allokati ma jintilfux dawn il-proġetti mistenni li jitlestew kollha sal-aħħar tas-sena.